tibbalanċaħħix. Tibqa' dejjem għaddej dik is-sitwazzjoni. Tazza mbit ħanejdu li qatt mhux suppost għada. Irridu noqogħdu attenti Marku wkoll U minn qed x'ngħidu. jiddejjeb ikipejjeb sigaret jew tnej, qed jagħmel xi ħaġa vera ħażina. Jiena kieku I would shrug the shoulder u ngħidu le, ma jekk tibbalanċaħħa ma' erba' affarijiet tajbin qed tifhem tejtejja. Inti dejjem qed tmur għall-kompromess qed ninnutakom. Jiena nagħmel ħafna għax jekk inti ħatmur on the strict side, għandek ċans kbir li mhux teżomma għat-tul ta' żmien għax ħadd tħossok li qed iċċaħħad lilek innifsek u mhux qed tgħix il-ħajja. Allura mbagħad ħadd ikkonferma dak li qed jgħid Mark li tajt inti jekk taħseb li dak li ħadd tagħmlu mhux se jkun tagħmlu xejn. Fis-sens li per eżempju fejtlu fizzi opinjoni personali tiegħi ta' daw affarijiet li huma addictive illi inti boġġett wieħed titħajjar tieħu tnejn tlieta erba' u tibqa' sejjed, jiena kieku ngħid toħodhomx mill-ewwel. Pereżempju hemm min jgħid li ma taf meta jiena naxxaqa, meta pereżempju fil-għaxija l-mod tal-kelma nieħu l-ħelu u ma biċċa waħda nispiċċa nieħu xi kaxxa waħda nieħu kantun jgħiduli. U hemmhekk ngħidilhom isma' jekk inti taf li minn dik il-kaxxa waħda sar Ħadmur kantun. Ma ħadix il-kaxxa waħda. Imma hemm min jista' jieħu kaxxa waħda. Jew żid ġiex kaxxi. Ġiex asas u ngħid jienu naf nieqaf sa ġiex kaxxi. Jew min għaliex qed tajt għax hawn min. Għax hawn min jista' jiflaħ jieħodha. Għax hawn min jaf jieħu ġiex kaxxi u jieqaf. Jiena naf nieħu ġiex kaxxi u nieqaf. Għax naf jekk ħanieħu t-tielet u r-raba' u l-ħames u mbagħad ħanieħu. Dew ngħidu żewġ kaxxi ta' xiex. Le pereżempju. Ċikolata pereżempju. Dawn il-cubes kif nafu iktar ma tkun ċikolata sewda korreġini inti ma iktar fiha sustanzi. Iva, jgħidu tajba wkoll. Eżatt. Inqas ħadd ħajrek li tibqa' dej.